Wieħed mis-sidien tal-istabbiliment Plus One, il-post fejn fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd li għadda weġġaw 74 persuna, kiser iskiet għall-ewwel darba. Qal li hemm filmat li juri żagħżugħ jitfa' gass fis-sistema tal-ventilazzjoni b'tali mod li dan infireċ mal-istabbiliment kollu. Skontu kien dan li wassal biex iż-żgħażagħ li kienu fl-istabbiliment bdew ifittxu li joħorġu l barra. F'kummenti ma' Times of Malta, Carlos Kembri ddefenda s-sistemi tas-saħħa u s-sigurtà u qal li l-istabbiliment ma kienx mimli iktar milli jiflaħ u li l-ħruġ ta' emerġenza kien qed jaħdem tajjeb. Il-filmat juri li ħafna użaw il-ħruġ tal-emerġenza, iżda l-gass kien tant b'saħħtu li ma stajtx tieħu nnifs. Fil-paniku b'mod naturali ħafna għażlu li joħorġu mid-dħul prinċipali, għal Kembri li żied li s-sidien qed jikkoperaw għal kollox mal-pulizija. Dwar dan il-każ nhar l-Erbgħa kien irrapportat li l-Pulizija tista' tressaq il-qorti lis-sidien tal-istabbiliment. Fl-istess waqt tul il-jum ta' tnejn u t-tlieta kien ikkonfermat li l-Pulizija żammet żewġ żgħażagħ brabta ma' dan il-każ. Però l-Erbgħa filgħaxija ntqal li l-Pulizija se tistenna l-eżitu tal-inkjesta maġisterjali qabel tipproċedi. Dan għax hemm ta' affarijiet li jistgħu jkunu magħrufa u ċċarati permezz tal-istess inkjesta.